Flaqa li damet sija fil-Każin Nazzjonalista tal-Marsa, il-Prim Ministru rrepeta li pajjiżna qed jakkwista ħafna suċċessi. Malta mixja l-qudiem, Malta sejra tajjeb. Ta' diversi eżempji fosthom is-suċċess li qed tagħmel Malta bil-Funtani li bena l-Gvern. U jaraw il-tfal jixxarbu fil-Funtani, jiena għaw George Policino, għaw xi ħadd qalli li l-Liża darba ġala tmur tixxarrab fil-Funtana, ma nafx kemm vera di. L-ilma, speċjalment il-Funtana, jagħtu sens ta' fresketza, ta' xi ħaġa movimentata, anke l-ħoss tiegħu tgħinek anke biex tirrilassa. U biżżejjed ngħid matul l-aħħar 3 snin għamilna xejn inqas minn 20 funtana ġdida u jaħdmu. Il-Prim Ministru semma wkoll il-Konkatedral ta' San Ġwan u qal li kellu raġun 3 snin ilu meta ddikjara li minħabba d-deb ileqma l-arkati, in-nies irridu jilbsu n-nuċċali tax-xemx. Malta sejra l-qudiem għax sar ħafna restawr fuq iswar li biex wieħed jarah irid idur dawra bid-dajsa kif għamelu ftit jimilu. Lorenz Gonzi qal li suċċess ieħor inkiseb mill-Gvern fil-qasam tal-ambjent għaliex irnexxielu jsolvi l-problema ta' tniġġis fil-Marsa. Ngħaddi niftakarni ngħaddi mit-triq hawnhekk bil-karozza u nara muntanja ta' faħam! Muntanja ta' faħam! 4 passi bot minn fejn qegħdin. Imma waqt l-istess laqgħa tabiba tal-familja Corinne Markham semmet il-problema tal-ażma brabta ma' tniġġis tal-arja u qalet li hemm ħafna xi jsir biex intejbu l-ambjent. Studji saru fejn postijiet, lokalitajiet fejn hemm żieda qawwija ta' tniġġis tal-arja u marbuta ma' żieda ta' ażma. B'risposta għal dan, Lorenz Gonzi qal li issa se jkollna karozzi tal-linja ġodda.